Bħalissa fl-Unjoni Ewropea qed tiġi negozjata direttiva dwar il-libertà tal-istampa. Direttiva li speċifikament tgħid li fost oħrajn il-kap tal-Kamra tal-Ħabbarijiet tal-Istazzjon tat-Televiżjoni tal-Istat u l-Bord tad-Diretturi li jmexxu dan l-istazzjon m'għandhomx jintażu bl-influwenza tal-Gvern, iżda għandhom jintażu fuq kriterji trasparenti fi proċess pubbliku. Dwar dan Net News ħal-kummenti tal-kandidat prospettiv għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Peter Agius fejn fakkar li f'pajjiżna mhux qed isir hekk. Dina sintendi tfakkarna fis-sitwazzjoni għaw Malta fejn il-qorti tal-ġustizzja għaw Malta stess qalet taħt raġun lil Partit Nazzjonalista li fil-fatt fix-xandir tal-Istat, xandir li suppost huwa tiegħek ukoll hemm żbilanċ kbir kontra il-Partit Nazzjonalista u favur Robert Abela u l-Gvern Laburista. Huwa saħaq li issa l-Gvern Malti immexxi minn Robert Abela rrid jinnegozja din id-direttiva li qed tgħidlu biex il-persuni ma jibqgħux ikunu magħżula minnu iżda jkun hemm kriterju trasparenti. Il-Gvern m'għandux jinħeba wara l-politika tal-Kunsill tal-Ministri fl-Ewropa li tippermettilu li jinnegozja hemm u lilna ma jgħidilna xejn. Jiena nappella lil Robert Abela come clean oħroġ fl-apert il-pożizzjoni tal-Gvern Malti li jilliberalizza li ikun hawn aktar trasparenza li x-xandir pubbliku ikun verament liberu u trasparenti u bilanċjat. Speċjalment fil-mument kritiku li qed ngħixu bħalissa fil-ġurnaliżmu f'pajjiżna. Peter Agius qal li s-soċjetà kollha qed tirrikonoxxi li f'pajjiżna l-ġurnalisti għandhom ikunu protetti iktar u jkun hemm il-libertà tal-investigazzjoni. Nappella lill-Gvern li ma jinħabiex wara il-konfidenzjalità tal-Ewropa u jispjega fil-Parlament Nazzjonali b'mod pubbliku wkoll x'inhu jagħmel fl-Ewropa f'din id-direttiva. Naħseb għandna dritt li nkunu Ewropej f'dan ir-rigward ukoll. Marija Franca Lanza għal Net News.